Il-Ħadd it-Tajjeb. Illum 18 ta' Lulju, is-16 il-Ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-bidu tal-ħidma pastorali ta' Papas Martin Zammit bħala kappillan tal-Parroċċa Griega Kattolika f'Malta. Il-quddiesa qed issir mill-Knisja ta' San Nikola fil-Belt Valletta. Minħabba li l-quddiesa tal-lum se tiġi ċċelebrata skont ir-rit Grieg Kattoliku jew inkella dak Biżantin, ċertu mumenti tal-quddiesa se jkunu mfissra. Jiena, Ġezmonċ Kembri, nagħtikom l-odwa tajba u nilqakom għal din il-liturġija divina mill-Knisja dedikata għal San Nikola ta' Mira fil-Belt Valletta. Matul din il-liturġija divina, Monsignor Arċisqof Charles Scicluna se jagħti l-mandat lil Papas Martin Zammit bħala kappellan tal-Parroċċa Griega Kattolika dedikata għal Sitna Marija ta' Damasku. Il-Komunità Griega Kattolika ta' fil-bidu tagħha f'Malta meta kontingent Grieg wasal Malta minn Rodi flimkien mal-Kavallieri ta' San Ġwan fl-1530. Mal-bini tal-Belt il-ġdida Valletta, din il-komunità kellha żewġ postijiet ta' qima. Il-Knisja Parrokjali, iddedikata għal San Nikola ta' Mira fejn qegħdin illum, u s-Santwarju Marjan jilli jilqa' fih żewġ ikoni antiki li waslu Malta mal-Kavallieri u li nbena minn Ġanni Kalamija minn Rodi. Maż-żmien il-Komunità Griega Kattolika kkonċentrat il-kult tagħha f'dan is-Santwarju Marjan kif għadha tagħmel sal-lum. Il-Knisja Kattolika hija magħmula minn 23 knisja differenti li huma lkoll f'komunjoni sħiħa u perfetta ma' xulxin u mal-Papa ta' Ruma. Dawn il-knejjes għandhom tradizzjonijiet u riti differenti. Filwaqt il-maġġoranza l-kbira tal-Kattoliċi ħadnu r-rit Latin tal-Knisja Kattolika Rumana, riti oħra jinkludu dak Biżantin li hu r-rit tal-Komunità Griega Kattolika ta' Malta. Fir-rit Biżantin is-sagrifiċċju tal-quddies hu magħruf bħala liturġija divina. Illum se niċċelebraw dik attribwita lil San Ġwan Krisostmu li kien isqof ta' Kostantinopli matul il-5 seklu. Il-liturġija divina hija maqsuma f'żewġ taqsimiet prinċipali, dik tal-kelma u dik ewkaristika. Minn ħin għal ieħor se nkun qed infisser xi mumenti ewlenin ta' din il-liturġija divina. Issa nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni bil-kant tal-innu tal-Glorja lill-Alla li jibda bil-kliem Glorja lilek li wrejtna d-dawl, Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Charles Jude Scicluna, għal grazzja ta' Alla u tas-Sede Apostolika, Arċisqof ta' Malta. Digriet, lill-Aziz fi Kristu ir-Reverendu Saċerdot Professur Dun Martin Zammit b'xewqat ta' ġid ta' dejjem fil-mulej. Jien li naf bil-ħajja tajba u eżemplari tiegħek u bil-għaqal u l-ħeġġa li inti wrejt fil-Ministeru sa' issa, kif ukoll li għandi xhieda ta' min joqgħod fuqha dwar il-kwalitajiet żbieħ tiegħek, nixtieq nurik kemm nafdak u nistmak. Għalhekk, billi wara li temmet il-ħidma dedikata tar-Reverendu Monsinjur Arkimandrita George Mifsud Montanaro, l-Uffiċċju u l-Ministeru ta' Papas tal-Parroċċa Kattolika Griega il-Belt Valletta sfaw vakanti. U billi jiena nixtieq li din il-Knisja ikollha Papas u rettur tajjeb, jiena nagħti u nafda fidejk ad nutum Reverendu Professur Dun Martin Zammit, il-Parroċċa tar-Rit Grieg Kattoliku u Knisja Parrokjali dedikata lill-Alla taħt it-titolu tal-Verġni Mqazza Marija Damaxxena, il-Belt Valletta, bid-drittijiet u bid-dmirijiet kollha li jmorru
mal-uffiċċju ta' Papass. Bħala xhieda u prova ta' dan kollu, jien ordnajt lill-hawn taħt imsemmi kanċillier tal-Kurja biex iħejji u jirreġistra dan id-digriet li jġib il-firma u s-siġil tiegħi. Moti mill-Kurja Arċiveskovili ta' Malta, il-Furjana, illum 25 ta' Marzu tas-sena tal-Mulej 2021. Charles Jude Scicluna, Arċisqof ta' Malta, Dun Charles Buġejja, Kanċillier. Jiena, Reverendu Martin Zammit, maħtur Papass tal-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija Damaxxena l-Belt Valletta, inwiet u naħlef li nkun fidil u obbedjenti lejn l-Arċisqof ta' Malta u s-suċċessuri tiegħu, li nħares il-liġijiet tal-Knisja u d-direttivi li l-awtoritajiet ekklesjastiċi joħorġu minn żmien għal żmien, li naqdi bil-fedeltà kollha id-dmirijiet tiegħi ta' raj tal-poplu ta' Alla li ġie fdat lili. Inxandar il-kelma ta' Alla, niċċelebra l-misteri qaddisa u nħabbrek għas-salvazzjoni tal-bnedmin biex inġib aktar il-qudiem l-għaqda tal-imħabba fir-rabta ta' slim fil-komunità parrokjali fdata lili u li bir-raqqa kollha u bil-għaqal nieħu ħsieb il-wirt spiritwali, kulturali, artistiku u patrimonjali illi din il-familja parrokjali rċiviet minn missirijietja. Ekk Alla jgħinni u dan l-Evanġelu mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu.
Isegwu issa tliet litaniji matulhom għal kull invokazzjoni li wieġbu Kirja Lejson. Ġifieri mulej ħnina. Għal dejjem ta' dejjem. Fislim nitolbu lil mulej. Aslim li ġej mill-loli u s-salvazzjoni tal-erwieħ tagħna nitolbu lil mulej. Aslim tad-dinja kollha l-ġid tal-knejjes imqazza ta' Alla
u għall-aqda ta' kulħadd nitolbu lil mulej. Għal din id-dar imqazza għal dawk li jidħlu fiha bil-fidi, bil-qima u bil-biża ta' Alla nitolbu lil mulej. Għal-meqjum Arċisqof tagħna Charles, għal-meqjum Isqof Joseph, għal-meqjum Presbiterju, għad-djakonat fi Kristu, għal-kleru kollu għal-poplu nitolbu lil mulej. Għall-awtoritajiet li gvernawna u jħarsuna nitolbu lil mulej. Għal din il-belt, għal kull belt u raħal għal fidili kollha li għajxu fihom nitolbu lil mulej. Għal benna tal-arja, l-abbundanza tal-frott tal-art u għal żminijiet tajba nitolbu lil mulej. Għal dawk li qed jivvjaġġaw fuq il-baħar, fuq l-art u fl-ajru, għal morda li bniktina l-ħabsin u għas-salvazzjoni tagħhom nitolbu lil mulej. Sabiex inkunu ħielsa minn kull hemm, minn kull niket għada periklu ħtieġa nitolbu lil mulej. Ejna salvana, ħenna lina u ħarisna u Alla bil-grazzja tiegħek. Fil-waqt li niftakru fil-wisq qaddisa bla teba imbirka fuq kull ħlieqa glorjuża sitna Alla u dejjem Verġni Marija, flimkien mal-qaddisin kollha jew nofru lilna nfusna u lil xulxin u l-ħajja tagħna kollha lil Kristu Alla. Mulej Alla tagħna, il-qawwa tiegħek li ma bħala u l-glorja tiegħek ħadd ma jilħaqha. Il-ħnina tiegħek bla qiesu ma tistax tingħat l-imħabba tiegħek lejn il-bnedmin. Int mulej skont it-tjubija tiegħek ħares lejna u lejn din id-dar li mqazza u rililna u lil min qed jitlob magħna l-għana tal-ħniena u l-modrija tiegħek għaliex lilek jixtaq kull sebħ ġieħ u qima lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Agaton ta' exomologiste to Kyrio, ke psalin to nomati su ipsiste. Ses presbides este odobus, o Christos olima. Doxa patrike ioke aiok pneumati. Veninte a Iesus de apostolinami. Ses presbides este odobus, o Christos olima. Nerġaw nitolbu fil-paċi lil-mulej. Kyrie eleison. Ejna xalvana, ħenna lina u ħarixna u Alla bil-grazzja tiegħek. Kyrie eleison. Fil-waqt li niftakru fil-wix qaddisa bla teba imbirka fuq kull ħlieqa glorjuxa xitna Alla u dejjem Verġini Marija flimkien mal-qaddixin kollha ejjew nofru lilna nfusna u lil xulxin u l-ħajja tagħna kollha lil Kristu Alla. Mulej Alla tagħna xalva l-poplu tiegħek u birek il-wirt tiegħek ħarex fix-xliem il-Knisja tiegħek kollha għaddex il-dawk li jħobbu ġmil ta' darek iglorifikawhom bil-qawwa tiegħek divina u la titlaqx il-dawk li qegħdu t-tama tagħhom fik għaliex tiegħek il-qawwa u tiegħek ix-xaltna u x-xeta u l-glorja tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispirtu Santu issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. O Kyrios e Vasilev senef prepjan enedisato, Kyrios dinamin ke per Jesusato. Sos animas Teu, o Anastasi necron, salutasi, alleluia. Doxa patrike ioke aiok pneumati. Tienite aike Iestus eonason eonamin, omon elisios de logos Teu, atanatos y parpo, que catexamenos diadit temeran sotilia, sarcotinem, ectis ageas Theotoku, que ai partenum Marias, atreptos en antropisas, salutis per Christe o Deos, thanatos
Nerġgħu nitolbu fis-slim lil-mulej. Kyrie eleison, Ejna salvana ħenna lina u ħarisna u Alla bil-grazzja tiegħek. Kyrie eleison, Fil-waqt li niftakru fil-wisq qaddisa bla teba' imbirka fuq kull ħliqa, glorjuża Sitt Om Alla u dejjem Verġni Marija, flimkien mal-qaddisin kollha, ejjew nofru lil nfusna u lil xulxin u l-ħajja tagħna kollha lil Kristu Alla. Int li tajtna l-grazzja li nitolbu hawn flimkien b'qalb u b'fehma waħda li wet li tisma' t-tal ta' dnejn jew tlieta miġburin f'ismek, isma' issa wkoll li t-tal tal-qaddejja tiegħek għal veru ġid tagħhom u għatihom li jarfu s-sewwa tiegħek f'din il-ħajja u f'dik li ġejja, il-ħajja ta' dejjem. Għaliex u Alla int twajjeb u tħobb lill-bnedmin u aħna nroddu glorja lilek Missier, Iben u Spiritu Santu issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Someta to Kyrio, alalak somento teoto sotirimon. Ateis astos stavros utom thanaton. Ieops astolis titon paradison. Ton miro oro ton trion metevales. Issa jmiss idħul bil-ktieb tal-Evanġelu. Dan il-mument jimmarka l-bidu tal-liturġija tal-kelma. Is-saċerdot permezz ta' proċessjoni qasira bil-ktieb tal-Evanġelu f'idejh jirrappreżenta l-bidu tal-ħajja pubblika tal-Iben Alla li sar bniedem biex jagħti ħajja ġdida għal dawk kollha li jemmnu fih permezz tax-xandir tal-kelma. Wara dan jitkantaw numru ta' għinijiet ta' tifħir lill-qaddissin tal-ġurnata. Meta jintemm il-kanta dawn l-innijiet, jitkanta innu ta' qima li Trinità Qaddisa. Waqt dan l-innu nkunu qegħdin ninaqdu b'mod mistiku flimkien mal-anġli li kantaw bla waqfin quddiem it-tron ta' Alla. Qaddisu Alla, qaddis il-qawwi, qaddis l-immortali, ħenna għalina. Christe, o Theos, arechon υπερδεδοξασμένος η Χριστέ ο Θεός ημών, ο φωστήρας επίγεις τους πατέρας ημών θεμελιώσας και δι' αυτόν προς την αληθινήν πίστην πάντα σήμας οδηγήσας, πολύ εύσπλαχνε δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο μάρτης σου Κύριε, εν τη αθλίση αυτού, το στέφος εκομίσατο της αυθαρσίας εξού του Θεού ημών, έχον γαρ την ισχύν σου τους τυράννους καθήλεν, έθραυσε και δαιμόνων τα ανίσχυρα θράσι. Αυτού τεσί και εσύ ες Χριστέ ο Θεός, σώσον τας ψυχάς ημών, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία των χριστιανών κατέσχυνε, αισθητία προς τον ήρτημα μετάθετε, μη παρήνεις αμαρτώμενες αιώνας, αλλά προφάσονος
paġna 16. Nitolbu lil-mulej għaliex int qaddisu Alla u lilek nollu l-ġieħ lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Imiss issa l-qari tal-kelma tal-Alla mill-Iskrittura Mqazza. L-ewwel mill-Littra ta' San Pawl u mbagħad mill-Evanġelju Mqaddes, wara ssir omelija qasira minn Monsinjur Arċisqof. Προστήτων επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα, Noqogħdu attenti. τέκνον κοίτε, πιστός ο λόγος και περί τούτων βούλομέσε διαβεβαιούστε, ή να φροντίζωση καλών έργων προείσταστε, υπεπιστεπώντες το Θεό, ταύτα έστι τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μωράς δε ζητήσεις και γενεολογίας και έρης και μάχας, νομικάς περιίστασος, εισήγαν ανοφελείς και μάταιοι, αιρετικών άνθρωπων με τα πρώτη και δευτέραν θεσίαν, παρετού ειδός ότι εξέστραπτε, ότι ούτως και αμαρτάνει ον αυτοκατάκριτος, όταν πέψω ατεμάν προσέ, ή τυχικόν σπούδασον ελθεί προς με, εις Νικόπολη, εκεί γαρ και έκρικα παραχυμάσαι, ζηνάν των ονικών και Απολλών σπουδαίος πρόπεμψον, την αμηδέν αυτής λύπη, μανθανέτωσαν, δε και οι μέτεροι καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρίας, δύναμη όσην άκαρπη, ασπάζοντέσε, οι με αυτού πάντες, άσπασε τους φιλούντας ημάς εν πίστη, η χάρις με τα πάντου Sofija, Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. noqogħdu attenti. Din kelma żgura u jiena rridek tisħaq fuq dawn il-ħwejjeġ sabiex dawk li jemnu f'Alla jieħdu ħsieb li jkunu minn tal-ewwel fl-opri tajba. Dan hu sabiħu fejjidi għall-bnedmin
أهرب il-kwistjonijiet firħa u l-ġeneoloġiji u l-ġlied u t-tilwim fuq il-liġi. Dawn kollha huma bla fejda u vojta. Bniedem li jġib il-firda widbu darba darbtejn u imbagħad taħrab minnu. Taf inti bniedem bħal dan u korrottu midneb ikkundannat minnu nnifsu. Meta nibgħat għandek lill-Artema jew lil Tikiku, fittex ejja ħdejja f'Nikopoli għax qtajta li ngħaddi x-xitwa hemmhekk. Ejn lil Żena l-avukat u lil Apollo biex ifittxu jitilqu u qis li ma jkun jonqoshom xejn. In-nistana mbagħad għandhom jitalmu jkunu minn ta' quddiem fl-opri tajba biex jieħdu ħsieb ta' kull mu meħtieġ u ma jgħaddux ħajja bla frott. Daw kollha li hawn miegħi jisellu għalik, sellili għal ħbibna fil-fidi, il-grazzja magħkom ilkoll. U Sultan li tħobb il-bnedmin, għamli li ġewa qlubna b'dawl safi tal-arfin divin tiegħek u qiegħed l-arfin ta' moħħna sabiex waqt li nisqu x-xewqat tal-ġisem nagħmlu tagħna sura ta' ħajja spiritwali u naħsbu nagħmlu dak biss li joġob lilek. Għaliex inti d-dawl tar-ruħu tal-ġisem tagħna u Kristu Alla u lilek nagħtu glorja ma' missierek li bla bidu ma' l-Ispiritu wisqaddis tiegħek ħaninu li jagħti l-ħajja issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Erf bil-wieqfa nisimgħu l-Evanġelju mqaddes il-paċi lil kulħadd. Disċipli tiegħu, intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba, anqas ma jxelu l-musbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi u l-profeti, jiena ma ġejtx biex inwaqqaħħom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-li żar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ liżar fis-saltna ta' smewwiet, imma min iħarrishom u jallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Insellem lil kull min qiegħed isegwina wkoll permezz tal-mezzi tax-xandir u l-komunità Griega Kattolika li qed tiltaqa' hawnhekk illum biex tagħti merħba lil kappillan il-Papas il-ġdid tagħha Father Martin. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna li huwa fiċ-ċiklu tal-qari
li titlob il-Knisja bir-rit Biżantin huwa mill-kapitlu 5 ta' San Matteo. Intom id-dawl tad-dinja, bet li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Illum qegħdin inwasslu lill-poplu għażiż tagħna din l-esperjenza mhux tas-soltu li jipparteċipa anke b'mod televisivu virtwali fil-liturġija ewkaristika tal-ħadd skont din it-talba sabiħa miktuba minn San Ġwan Krisostmu fis-seklu 5. San Ġwan Krisostmu kien patriarka ta' Kostantinopli llum Istanbul u wieħed mill-qaddisin il-kbar tal-Orjent, tal-Vant. Aħna l-komunità tal-Vant ġiet Malta mal-kavallieri minn Rodi, ġabu magħhom ukoll teżori kbar bħalma hija l-ikona tal-Sitna Marija Damaxxena u ikoni oħrajn prezzjużi u eżiż li llum huma miġbura fil-Knisja ta' Santa Marija Damaxxena, mhux il-bot mill-palazz tal-President il-Belt Valletta, u din il-Knisja wkoll iddedikata lil San Nikola kienet dejjem punt ta' riferiment ta' din il-parroċċa. Wara kollox San Nikola kien ukoll qaddiż kbir tal-Orjent li għaqad l-Orjent u l-Oċċident, il-Vant u l-Punent, u li l-fdalijiet tiegħu huma miqjuma ġewwa Bari. Għandna wkoll parroċċa iddedikata lil San Nikola ta' Bari. Din il-Knisja hija wkoll magħrufa bħala l-Knisja tal-Erwieħ għax kienet kollegata minn żmien il-Kavallieri għall-Arċikonfraternità tal-Erwieħ. Din il-Knisja wkoll se tkun affdata lil Patriarka ta' Kostantinopoli, suċċessur ta' San Ġwan Krisostmu, biex aħna wkoll insara Kattoliċi nuru l-ospitalità tagħna għall-aħwa tal-Vant li mhumiex maqogħdin bħalissa mal-Papa imma huma insara bħalna. Mentri fil-Knisja Kattolika għandna diversi knejjes li jqimu bil-mod Biżantin bħalma għandna din il-parroċċa f'Malta. Għalina hija ta' għana kbir spiritwali li jkollna wkoll il-liturġija Kattolika Biżantina li bija nistgħu nfaħru lil Alla, nisemmu l-kelma ta' Alla u niċċelebraw is-sagramenti. Jiena nawgura ħafna lil Papas Martin fil-bidu tal-ħidma tiegħu, fil-waqt li fisem il-poplu Malti u Awċi kollu nirringrazzja ħafna lil Arkimandrita George Mifsud Montanaro tax-xhieda li ta' fedeltà, ta' ġenerożità fil-qadi tiegħu bħala Papas sa din is-sena. Il-liturġija Ewkaristika tibda billi kemm is-saċerdot kif ukoll il-poplu jitħejjew għal dan il-mument solenni. Fil-waqt li s-saċerdot ikun qed jitlob għalih innifsu biex ikun den li joffri lotjiet qaddisa tal-ħobs u l-inbit, il-poplu jkanta dan il-kliem: aħna li mistikament nirrappreżentaw lil kerubini u li nkantaw lit Trinità li tagħti l-ħajja l-innu ta' 3 darbiet qaddis. Ejjew inwarbu minna kull ħsieb ta' din id-dinja.
Il-qassis issa jieħu l-offerti tal-ħobs u l-imbit mill-mejda tal-preparazzjoni u b'mod solenni jwassalhom fin-nofs tal-Assembleja Liturġika u minn hemm sa fuq l-artal fejn imbagħad jiġu konsagrati. Din l-azzjoni saċerdotali hija ġbija ta' Kristu saċerdotu vittma huwa preżenti simbolikament kif se jkun preżenti ftit wara anke realment fit-talba Ewkaristika. Wara din l-azzjoni liturġika isegwu litanija qasira u l-istqarrija tal-fidi ġifieri l-kredu. Iftakar fina u fl-xara kolla il-mulej ix-xaltna tiegħu ix-xa u kull ħin u għaddejjem ta' dejjem. Αντωνιμών, νηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Għal dawk li jitlu fija bil-fidi u l-qima u l-bixa ta' Alla nitolbu lil-mulej. Xabiex inkunu ħirxa minn kull niket għada periklu ħtieġa nitolbu lil-mulej. Ħenna xalvana, ħenna lina u ħarixna u Alla bil-grazzja tiegħek. Nitolbu lil-mulej li dan il-jum ikun perfett għaddix ta' xlim u mingħajr dnub. Nitolbu lil-mulej anxlu ta' xlim mexxej fidil li jħarex ir-ruħ u l-ġisem tagħna. Nitolbu lil-mulej il-maħfra tad-dnubiet u tal-ħtijiet tagħna. Nitolbu lil-mulej dak kollu li jista' jkun tajjeb u xiewi għall-erwieħ tagħna u l-paċi lid-dinja. Nitolbu lil-mulej il-grazzja li ngħaddu fil-paċi u fit-tewba il-bqija tal-ħajja tagħna. Nitolbu lil-mulej li jkollna mewta nixranija mingħajr uġieħ, mingħajr għajb u fix-xliem u tweġiba tajba quddiem it-tron trement ta' Kristu. Fil-waqt li niftakru fil-wix għaddixa bla teba imbirka fuq kull ħlieqa glorjuxa xitna Alla u dejjem Verċini Marija flimkien mal-qaddixin kollha ejjew noffru li nfusna u li xulxin u l-ħajja tagħna kollha lil Kristu Alla. Alla li tista' kollox, int li waħdek qaddix u li tilqa' x-sakrifiċċju ta' tifħir mingħand dawk li xejħulek b'qalbhom kollha, ilqa' wkoll it-talba tagħna l-midinbin u għaxxalna fuq l-artal qaddix tiegħek
Atina x-xeta li noffru doni u sakrifiċi spirituali għad-nubiet ta' nfuxna u għan-nuqqaxijiet tal-poplu tiegħek. Għamilna deni li nxibu grazzja qudiemek hekk li x-sakrifiċċju tagħna jkun joġob lilek u joqgħod li xpirtu tajjeb tal-imħabba tiegħek fuqna u fuq id-doni hawn preżenti u fuq il-poplu tiegħek kollu. Għal-ħnina tal-iben waħdini tiegħek li flimkien miegħu inti mbirek u marwix qaddix u tħajjeb xpirtu tiegħek li jagħti l-ħajja issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Hija tradizzjoni antika li jekk ikun hemm xi katekumeni preżenti, dawn joħorġu mill-Knisja qabel ma jingħati l-kredu. Għalhekk il-kliem tas-saċerdot il-bibien il-bibien. Il-bibien, bil-elf noqogħdu attenti. Falla wieħed il-missier jista' kollox. Paġna 26. Issa tibda t-talba msejħa l-anafora. Permezz ta' din it-talba s-saċerdoti jistieden il-poplu biex b'attitudni ta' paċi u tifħir jersaq sabiex joffri b'mod xieraq l-offerta qaddisa. Hekk biss ikun jissoqilna li nieħdu sehem din il-mixja lejn it-tron ta' Alla wieħed fi tliet persuni. L-anafora tinkludi wkoll it-talba Ewkaristika l-kbira, it-talba tal-ikla mistika bil-kliem tal-konsagrazzjoni u l-epiklesi fejn l-Ispirtu Santu jiġi mitlub jinżel fuq l-offerti u jbiddilhom fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu Kristu. Wara l-fidili jitolbu l-interċessjoni tax-xirka tal-qaddiesin, jitolbu għal-mejtin, għal-Papa, l-isfijiet tagħna, il-kleru l-poplu kollu. Dan it-talb jibda bin-nota tifħir lill-Omm Alla. Naduraw kullimkien fis-saltna tiegħek għaliex int Alla u dak li int fik innifsek min jista' jfisser bil-kliem jistħajjel jara jew jifhem. Int li teżisti fl-eternità u dejjem l-istess, int u ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu tiegħek. Int ħriġna mix-xejn u ġibtna fl-eżistenza u meta waqajna irġajt qajjimtna u ma nqaxt li tagħmel kull ma kien meħtieġ sabiex twassalna mill-ġdid fil-ġenna u tajtna bħala don is-saltna tiegħek li ġejja. Għal dana kollu nroddu lek ħajr lilek u lil-ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu tiegħek għal dak kollu li għamilt magħna, dak li hu magħruf minna u dak li mhux magħruf, dak li jidher u dak li ma jidhirx. Inroddu lek ħajr ukoll għal din il-liturġija li jogħġbok tilqa' minn idejna għalkemm inti mdawwar minn eluf ta' arkanġli, tajja fuq tajja ta' anġli, il-kerubini u s-serafini b'sitti ġwiena b'ħafna għajnejn, merfuajn bil-ġwiena ħfiloli li kantaw l-innu tal-vittorja jgħidu jsejħu u jgħidu.
ngħid li mbierka u ħini aħna wkollhom u lejli tħobb il-bnedmin ngħidu u ngħidu int qaddis u wisq qaddis intu ibnek il-waħdin u l-Ispirtu Santu tiegħek. Qaddis intu kollok qaddis u sublimi il-glorja tiegħek. Intek ħabbejt lid-dinja tiegħek li tajt lil ibnek il-waħdini sabiex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. U huwa meta ġie fid-dinja wettaq il-pjan tas-salvazzjoni għalina, illa stess li fih kien ittradut jew aħjar tali lu nnifsu għal ħajja tad-dinja, ħalħu f'sfidejh il-qaddisa, is-safja u bla teba, ratti l-ħajr, birku, qazzu, kisru u newlu lid-dixxipli u lill-apostli l-qaddisin u qal: ħudu kulu dan huwa ġismi miksur għalikom għal maħfra tad-dnubiet. Demmi tal-patt il-ġdid li jxerret għalikom u għal-kotra għal-maħfra tad-dnubiet. Is-salib, il-qabar, il-qawmin fit-tielet jum itluħ fis-sema, tron fuq il-lemin, it-tieni u glorjuża miġja nofru lilek dak li hu tiegħek minn dak li hu tiegħek f'kollox u għal kollox. Isir il-prezzjuż ġisem Kristu tiegħek u dak li f'dan il-kalċ il-prezzjuż dem Kristu tiegħek fil-waqt li tbiddilhom l-Ispirtu Santu tiegħek. Għal-ġudizzju jew għal-kondanna. Nofru lek ukoll dan il-kull spiritwali għal dawk li huma fil-mistrieħ fil-fidi, l-antenati, il-missieri, il-patriarki, il-profeti, l-apostli, il-predikaturi, l-evanġelisti, il-marti, il-konfessuri, l-axxeti u kull ruħ qaddisa li temmet ħajjita fil-fidi. Mod speċjali għal wisq qaddisa bla teba imbierka fuq kull lieqa glorjuża sitna Alla u dejjem Verġini Marija. Nitolbuk ukoll ftakar fl-isqijiet kollha li xandru bir-reqqa l-kelma tal-verità tiegħek fil-meqjum presbiterju, fid-djakonat fi Kristu fil-kleru kollu. Nofru wkoll dan il-kull spiritwalità għandna d-dinja kollha għall-Knisja Qaddisa Kattolika u Apostolika, għal dawk li jgħixu ħajja fis-safa ordusija, għal mexxija ċivili u għal dawk li jiddefenduna. Għatihom u lejli jgvernaw fi slim sabiex aħna wkoll fil-paċi tagħhom inkunu nistgħu ngħaddu ħajja kwieta u ħinja fit-tieba u fil-ġabra. Ftakar l-ewwel net fil-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku fl-Arċisqof tagħna Charles fl-Isqof Joseph għati li knejjes imqazza tiegħek li huma jkollhom il-paċi f'ħajjithom ġieħ saħħa tal-ġisem u għomor twil waqt li jxandru bir-reqqa l-kelma tal-verità tiegħek.
ftakar mulej f'din il-belt u f'kull belt u raħal u fl-insara li jgħixu fihom, ftakar dawk li qegħdin jivvjaġġaw fuq il-baħar, fuq l-art u fl-ajru, fil-morda, fl-imniktin, fil-priġunieri u fil-ħabsin u fis-salvazzjoni tagħhom. Ftakar mulej f'dawk li joffru minn ġidhom u jħabirku fil-tnejjes qaddisa tiegħek u f'dawk li jaħsbu għall-fqar u fuqna l-koll ibad il-ħniena tiegħek. U għatina li b'fom wieħed u b'qalb waħda insebħu u nfaħru l-qaddis u l-glorjuż isem tiegħek tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. L-imħabba u l-ħniena tal-kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu ikunu magħkom ilkoll. Issa terġa' tingħad litanija oħra u wara t-talba tal-missierna. Wara li fakkarna l-qaddisin kollha jew nerġgħu nitolbu fis-slim lil mulej. Għad-doni prozzjużi li ġew offruti u konsagrati nitolbu lil mulej. Sabiex il-ħanin Alla tagħna li laqagħhom bi ħsieb ta' ħlewwa spiritwali fuq l-artal qaddis tiegħu tas-sema, qaddis u spiritwali, roddilna l-grazzja divina u d-don tal-Ispirtu Santu nitolbu lil mulej. Sabiex inkunu ħilsa minn kull niket għada periklu u ħtieġa nitolbu lil mulej. Ejna salvana ħenna lina u ħarisna u Alla bil-grazzja tiegħek. Wara li tlabna l-laqda fil-fidi u l-laqda fl-Ispirtu Santu, ejjew nofru l-nanfusna u l-xurxin u l-ħajja kollha tagħna lil Kristu Alla. Lilek nafdaw il-ħajja tagħna kollha u t-tama tagħna mulej li tħobb il-bnedmin u nsejħulek u bil-ħrara nitolbuk għamel li nkunu denji li nirċievu dawn il-misteri tas-sema, misteri tremendi ta' din il-mejda qaddisa u spiritwali b'kuxjenza safja. Bekk ikunu lilna għal maħfra ta' dnubiet, għal ħelsien mill-ħtijiet, għal grazzja tad-don tal-Ispirtu Santu, għal wir tas-saltna ta' smewiet, għal fiduċja fl-imġiba tagħna miegħek, mhux għal ġudizzju għal kundanna. U għamel mulej li b'fiduċja sħiħa u bla kundanna minnek ikollna l-kuraġġ insejħulek missier lilek Alla missier tas-sema u ngħidu li inti fis-smew jitqaddes ismek, tiġi saltnat ikun il-kirkien fis-sema ħobstak. Nixtieki xaltna u l-qawwa u l-glorja tal-Mixxier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu fissa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi lil kulħadd. Baxxu raskom lil mulej. Inroddu ħajlilek sultan li ma jidirx li ħlaqt kollox bis-seta tiegħek bla qis u bil-ħinjena kbira tiegħek, ħrix kull ħaġa mixxejna l-eżistenza. Int mulej ħares mis-sema lej dawk li jbaxxu rashom quddiemek, għax huma ma jbaxxux rashom quddiem demm u ġisem, iżda quddiemek Alla trement. Int għalhekk qassam lilna l-koll id-doni hawn preżenti għall-fejda tagħna skont il-bżonn ta' kull wieħed minna. Baħħar ma' minnu fuq il-baħar, imxi ma' min qed jivvjaġġa, fejja il-morda u tabib tar-ruħ u tal-ġisem tagħna. Għal grazzja l-imħabba lejn il-bnedmin u għal-ħniena tal-Iben waħdini tiegħek li flimkien miegħu inti mbierek mal-wisq qaddis twajjeb spirtu tiegħek li qed il-ħajja issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Nitlu issa fil-mument li ntejjew sabiex nirċievu l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Is-saċerdoti fakkarna li huma biss il-qaddisin, jiġifieri dawk li jistħoq ilhom li għandhom jersqu biex jirċievu l-Ewkaristija. Noqogħdu attenti dak li ju qaddis għal qaddisin. Mellizatek ti amerizatek għal nostru o milizomnes che midi arunes o quando testiones che mi depote da panones.
Waqt it-qarbin il-kori kanta l-innu Ewkaristiku u binalla għamelin illum ikolli sem mill-ikla mistika. Għaliex jien ma nikxifx il-misteru tiegħek il-edewa tiegħek u ma nagħtikx bewsa bħal ta' Ġuda, iżda nitolbok bħal ħalli li tajjeb ftakar fija mulej meta tkun fis-saltna tiegħek. Wara li nirċievu l-Ewkaristija nistqarru l-bidla li saret fina permezz ta' dan il-kliem. Rajna d-dawl tal-verità, ilqajna l-Ispirtu tas-sema, sibna l-fidi vera, fil-waqt li tajna qima li Trinità li ma tinfiritx għaliex din fditna. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Bil-biża' ta' Alla bil-fidi u bl-imħabba ersqu.
noqorbu issa lejn it-tmiem ta' din il-liturġija. Is-saċerdot minn ftit ieħor jersaq l-ikona ta' Kristu Sultan u jitlob għall-Knisja u għall-poplu. Wara tingħat l-aħħar talba li matula s-saċerdot ibierek lill-poplu permezz tas-salib prezzjuż li jagħti l-ħajja. Paġna 39. Bil-wieqfa issa li ħadna sem fil-misteri ta' Kristu li huma divini, qaddisa bla teba ġejjin mis-sema jagħtu l-ħajja u tremendi jixraq li niżżuħħar lil mulej. Ejna salvana ħenna lina u ħarisna u Alla bil-grazzja tiegħek. Wara li tlabna li dan il-jum ikun perfett qaddis taslimu mingħajr dnub, ejjew nofru lilna nfusna u lil xulxin u l-ħajja tagħna kollha lil Kristu Alla. Ευχαριστούμε εσύ δέσποτα φιλάνθρωπε ευεργέτω των ψυχονημονότε και την παρούση ημέρα κατεξιώσας ημάς των υπορρονίων σου και αθανάτων μυστηρίων. Ορθοτόμησον ημών την όδον στήριξον ημάς εν το φόβο σου τους πάντας. Φρούρισον ημών την ζωή, ασφάλισε ημών τα διαβήματα. Ευχέσκη και εσύ εσείς εν δόξο Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας και πάντων των Αγίων. Għalix inti s-santifikazzjoni tagħna u lilek natu glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Immorru biex nitolbu lil-mulej. U mulej, int li tbirek il-dawk li birkuk u tqaddex il-dawk li jafdaw fik, xalva l-poplu tiegħek u birek il-wirt tiegħek, ħarex il-knisja tiegħek kollha, għaddex il-dawk li jħobbu ċmil ta' darek, li glorifika bix-xeta divina tiegħek u la tabbandunanix aħna li nittamaw fik, għati xlim li d-dinja tiegħek, lill-knejjex tiegħek, lill-saċerdoti tiegħek, lill-mexxejja tagħna, lill-forzi armati tagħna u lill-poplu tiegħek kollu. Għaliex kull grazzja tajba u kull don perfett ġejjin mill-għoli niġrin minnek mix-xir il-għajn tad-dawl u lilek nagħtu l-glorja ħajr u qima lill-Mixxier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu issa u kull ħin u għal-dejjem. Amen.
li tinżel fuqhom bil-grazzja u l-mħabba tiegħu lejn il-bnedmin f'kull żmien, issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Glorja lilek u Alla t-tama tagħna, glorja lilek. L-Istess u l-Veru, l-Istess u s-Sansu, issa u kull ħin u għal dejjem ta' dejjem. Kristu Alla tagħna ta' bil-ħaq, bl-interċessjoni tal-Imqazza bla teba u Immakulata Ommu, bis-saħħa tas-salib prezzjuż li jagħti l-ħajja, bil-ħarsin tal-meqjuma qawwil bla ġisem tas-sema, bit-talb tal-meqjum glorjuż, profeta u prekursur Ġwanni l-Battista, bit-talb tal-Apostli qaddisin glorjużi u denji ta' tifħir ta' missierna fil-liturġija San Ġwan Krisostmu Arċisqof ta' Kostantinopli, tal-qaddisin il-Ġusti Ġwakkinu Anna ta' San Emiljanu Martri li tiegħu qegħdin nagħmlu t-tifkir għall-lumu tal-qaddisin kollha, iħenna lina u jsalvana għaliex hu tajjeb u jħobb lill-bnedmin. Simon, eleison imas. Minuta biss biex nirringrazzja minn qalbi l-Eċċellenza tiegħu, Monsignor Arċisqof, tal-li onorana bil-preżenza tiegħu. Nirringrazzja ħafna lis-saċerdoti li naqdu magħna u li għamlu li unjur bil-preżenza tagħhom. Nirringrazzja lilkom ilkoll tal-li ġejtu. Nirringrazzja ħafna lill-Kappillan Emeritu, Monsignor George Mifsud Montanaro, tal-li f'daw il-12 sena, barra li ġab il-qoddim ħafna il-parroċċja tagħna, li qabbadni it-triq tas-saċerdozju. Grazzi. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Knisja ta' San Nikola, waħda miż-żewġ knejjes fejn tiltaqa' l-komunità Griega Kattolika f'Malta. Il-Knisja l-oħra hija dedikata lil Santa Marija ta' Damaxxena fejn tinsab meqjuma ġbija tal-Madonna ta' Damaxxena li tfisser il-Madonna li ġejja minn Damasku. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nitolbu għal persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.